Dan hu gvern bla pjan dwar l-immigrazzjoni u n-numru tal-popolazzjoni ta' Malta. Bħala oppożizzjoni kemm il-darba staqsejnieh u dan il-gvern qatt ma rrisponda. Jekk il-gvern jixtieq ikabbar il-popolazzjoni ta' Malta, lest biex jilqa' sfidi akbar bħal problemi soċjali, edukazzjoni, identità, is-saħħa u l-integrazzjoni. Kliem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt intervista fuq il-programm Iswed fuq l-Abjad. Aħna għandna xi ħaġa fuq l-400,000 bħalissa popolazzjoni. Inti għaddej din l-importazzjoni bażikament ta' 10-15,000 fis-sena. Issa. Dina meta ħad jaf. Inti għandek pjan li tkabbar il-popolazzjoni għal 500,000, għandek pjan li tkabbara għal 700,000, 800,000, 900,000, miljun, 2 miljuni bħal Singapore. X'qed tgħid? Ma jafx. U allura la m'hemmx pjan, laqqas tista' tibda inti tippjana l-impatti oħrajn. Dwar l-identità ta' pajjiżna, Clyde Puli tkellem dwar il-problema tal-integrazzjoni. Spjega kif il-poplu Malti għandu oriġini minn pajjiżi differenti, iżda rnexxielu jingħaqad u jifforma identità għalih. Aħna konna dejjem poplu. U diqala kważi ġara. Għal-problema ħafna minna hawn, jekk mhux kollha, ġejjin minn antenati illi ġew minn pajjiżi oħra madwar il-Mediterran. Ġifieri aħna konna xi buż nannu xi darba ġej minn x'imkien. Veru. Imma ġewwaw, isseteljaw, saru Maltin u għaġinna kultura tagħna u valuri tagħna flimkien. Iżda Clyde Puli semma kif il-gvern qed jaġġel il-proċess tal-integrazzjoni u qed iħallas il-prezz għalih il-poplu Malti. Għalhekk, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista rabat il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-qasam billi spjega it-tema tal-Festi tal-Indipendenza għal din is-sena, soċjetà li jimpurta. U soċjetà illi jimpurta minna nfisha bħala soċjetà, bħala komunità, bħala nazzjon. Allura mill-identità tagħha. Jimpurta illi kollha kwalità ta' ħajja tajba. Imma jimpurta wkoll minn dawk li bqgħu lura u allura tipprovdilhom dik ix-xibka ta' solidarjetà. Tkellem dwar kif il-mod li l-gvern irid ikabbar il-popolazzjoni Maltija tista' twassal għal kollass ekonomiku. F'xi ħin l-art limitata. X'hekk? Ejja ngħidu nibnuha kollha, ejja ngħidu nagħmlu l-high rise. Imma ta' toqsenna l-kwalità tal-ħajja. Ġifieri mhux se tibqa' art li pjaċevoli tgħix fiha u f'daqqa waħda niskopru li l-valur kollu ta' dak li bnejna matul is-snin dik Malta li konna nafu issa kemm bħala identità, kemm soċjalment, imma anki ekonomikament ma tibqax attrajenti għal dawn in-nies. X'inhi tilqom bad dawn in-nies u inti tkun sir dipendenti fuqhom? X'i kollha? Kollass ekonomiku. Fl-aħħar nett, is-Segretarju Ġenerali tkellem dwar il-preparamenti li għaddejjin bħalissa għal Festi tal-Indipendenza fejn minn barra d-divertiment u l-attrazzjonijiet tal-pubbliku se jkun hemm ukoll id-diskussjonijiet politiċi. Sabiħ li niċċelebraw din l-indipendenza. Missa minna rridu naraw x'tip ta' soċjetà rridu noħorġu. U f'dan il-mument l-uniku partit, l-uniku kap, viżjoni ta' x'tip ta' soċjetà jrid għal pajjiżna huwa propju Adrian Delija. Il-Festi tal-Indipendenza se jibdew nhar il-ħadd 15 ta' Settembru u jintemmu b'mass meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija lejliet jum l-Indipendenza il-ħamis 20 ta' Settembru.